Fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru Robert Abela kellu laqa ma' Glenn Mikallef, il-Kummissarju Ewropew nominat minn Malta. Hawn il-Prim Ministru feraħ lil Mikallef għal prestazzjoni eċċellenti tiegħu waqt il-grilling li sar quddiem kumitat fih dan il-Parlament Ewropew. Dr. Abela nnota b'sodisfazzjon li Mikallef qed jiġi fdat bil-portafol taż-żgħażagħ, il-ġustizzja interġenerazzjonali, l-isport u l-kultura li l-Prim Ministru Robert Abela ddeskrivih bħala wieħed importanti u kruċjali għal preżent u l-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea. Fil-laqgħa l-Prim Ministru fisser kif innominat Malti għandu qudiemu ħidma importanti li taħdem jitfit ma' dik tal-Gvern Malti li dejjem imbotta fuq temi marbuta ma' riformi li taw aktar vuċi, partikolarment liż-żgħażagħ. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna jrid jibqa' jara liż-żgħażagħ bħala l-mutur li jimbuttaw bidliet kontra l-status quo u favuri titjib fi kwalità ta' aspetti differenti fil-ħajja tan-nies. Żied jgħid li l-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet flimkien mal-isport u l-kultura huma temi oħra importanti li l-Gvern qed jaħdem fuqhom anke fil-baġġett li ressaq biex pajjiżna jimxi għal livell li jmiss il-kwalità. Min-naħa tiegħu Glenn Mikallef spjega kif se jkun qed jiltaqa' ma' diversi żgħażagħ mill-Istati Membri kollha bil-Prim Ministru Robert Abela jistidel lil Mikallef biex pajjiżna jindirizza laqgħa tal-Youth Advisory Forum. Dr. Abela qal li pajjiżna tikompli juri bil-fatti li jemmen fiż-żgħażagħ li għandhom il-ħila u r-rieda li jresqu l-quddiem idejat u jaħdmu favur il-ġid komuni. Il-Prim Ministru awgura kull suċċess lil Glenn Mikallef fil-ħidma futura tiegħu b'risq Malta u l-Unjoni Ewropea.